Hoting, Auchin, Omaltin. Sallum, sallum, konna naħsbu. Sallum konna naħsbu illi meetings kbar ħal dan tal-lejla isiru biss Malta. Il-lejla Il-lejla intom l-Awċin qegħdin turuna illi l-eluf kbar kapaċi niġbruhom hawn ukoll fil-gżira tagħna ta' Għawdex. Ġejtu l-lejla tant eluf. Ġejtu l-lejla tant eluf biex tikkonfermaw ir-rieda tal-poplu Għawċi illi din id-darba żgur mingħajr dubju biċ-ċertezza assoluta. Ċertezza assoluta ir-rebħa se jra tkun tal-Partit Nazzjonalista. Għażilna din l-okkażjoni biex nagħlqu hawnhekk il-festi ta' 22 anniversarju tal-indipendenza ta' pajjiżna u verament qegħdin nagħlquhom dawn il-festi b'mod grandjuż. Lejjan ermakom, ma konċ nistenna dawn l-eluf il-lejl hawnhekk! Ħadd ma kien jistenna! Nagħlqu l-fest il-lejla u wkoll niftħu każin ieħor ġdid hawnhekk. L-indipendenza ta' pajjiżna, verament il-poplu Għawċi kellu sehem fiha tul is-snin. Kien propju Fortunato Mizzi Għawċi illi ta' il-bidu lil dan il-partit tagħna iktar minn 100 sena ilu. Kienu l-ismit sena ilu beda jissejjaħ illi kien il-missier tan-Nazzjon Malti, il-missier tal-Patria, il-missier ta' din l-om li tat nisima, għax propju minn dak iż-żmien hekk kien biegħed huwa diġà kien jemmen li dan il-partit dan il-pajjiż tagħna huwa nazzjon u sejjaħ lill-partit tagħna il-Partit Nazzjonalista. Kellu jkun George Borch Olivier mbagħad illi fl-1964 is-siġilla dan id-destin ta' pajjiżna bil-kisba tal-indipendenza. U kif diġà fakkrukom il-lejla, meta Malta kisbet l-indipendenza tagħha fl-1964, il-gżira ta' Għawdex kienet rappreżentata fil-Parlament minn 5 deputati ngħid jien. Lill-koll kienu jirrappreżentaw b'xi mod il-fidi nazzjonalista, kien hemm dak iż-żmien Għawdex kollu bit-twemmin wieħed maqud verament
fil-fidi tijaw, tal fil-fidi tijaw, fil-fidi tijaw f-fajjiżna. U llum aħna ċerti li l-poplu għaw xi se jirrikompli għad is-sehem tijaw biex dik il-kisba tal-indipendenza ta' 22 sena ilu tibqa' tissarraf kif ridniha tibqa' tissarraf fil-libertajiet ta' kull wieħed u waħda minna. Tibqa' tissarraf fid-demokrazija għall-pajjiż tagħna kollu. Tibqa' tissarraf fil-progress illi verament beda bis-serjetà b'dan il-pajjiż mal-kisba tal-indipendenza. Verament l-awċin taw is-sem tagħhom tul l-istorja ta' pajjiżna. U aħna m'għandniex dubju illi f'dan il-moment ieħor storiku għal tajfa għal pajjiżna intom l-awċin sejrin tkunu minn ta' quddiem nett biex tagħtu is-sem tagħkom biex dawn l-ideali tagħna jibqgħu ħajjin, jibqgħu sħaħ. Il-partit ieħor iridu lill-awċin jittrattawkom qiskom xi ħafna boloħ. Il-partit ieħor wara li ddisprezza lill-Għawdex għal snin sħaħ issa f'daqqa waħda minn għalih illi għaliex jiġu Għawdex u jippruvaw jagħmlu l-pjaċiri u jippruvaw fil-ftit xhur qabel l-elezzjoni għajdu illi issa l-folja nbidlet, issa bis-serjetà sejrin jieħdu ħsieb Għawdex, jaħdbu lil Għawdex huma boloħ u se jitħqu bikom. Jiena ċert illi intom qegħdin tgħidulhom il-pjaċir li tagħmluhna aħna narawhom drittijiet tagħna u noħduhom minn għandkom għax huma drittijiet tagħna u imma m'intomx b'daqshekk. M'intomx b'daqshekk sejrin tisirqulna il-vot tagħna. Verament jiena ngħid illi intom l-awċin f'qalbkom titħqu bihom. Meta daw issa jgħidulkom kemm sem jagħmlu ġid għal Għawdex issa. Issa qed jgħidu dawk li huma fil-korpi se jġibuhom jaħdmu Għawdex. U ftakru f'dik ix-xena fuq it-television snin ilu meta deher il-kap mandant tal-forzi armati u kien hemm l-awċin dak iż-żmien jekk minister żball kienu fil-pjunieri u ridu jiġbuhom jaħdmu Malta. U daw protestaw u kien deher il-kap mandam tal-forzi armati għajdilhom intom soldati taħt disċiplina militari jekk intom ma tirrapportawx għax-xogħol intom tiġu meqjusa li qegħdin tagħmlu rewwixta u tikolkom tieħdu il-piena li hemm fil-liġi għax intom soldati. Hekk ittrattawhom lill-awċin li kienu fil-korpi qabel. U issa lejliet l-elezzjoni minn għalihom illi se jisirqulhom il-vot għax se jġibuhom jaħdmu Għawdex. Jagħmlu sew iġibuhom jaħdmu Għawdex. Hekk kien imisshom għamlu tul is-snin li għaddew. Imma boloh jekk jaħsbu li b'daqshekk se jisirqu il-vot tagħkom. Qabel kienu jgħidu illi l-iżvilupp ta' Għawdex titli xejn hemm x'tagħmel għalih. Issa f'daqqa waħda ftakru fil-proġetti li kien hemm u li abbandunawhom għal 15-il sena sħaħ minn għalihom illi b'daqshekk jistgħu jitħqu bil-poplu Għawdex. Ir-risposta tagħkom jiena m'għandix dubju x'inhi u s-sejra tkun. Narġa' ngħid kif qed diġà ir-risposta ta' kull Għawdex tkun dawn huma drittijiet tagħna se noħduhom għax tagħna imma b'daqshekk ħadd m'għandu dritt, ħadd m'għandu jistenna illi jieħu il-vot tagħna. Verament aħna dejjem hemm minna illi l-poplu Malti u Għawdex huwa poplu wieħed. Il-Partit Nazzjonalista bil-fatti wera illi m'għandux ikun hemm aktar distinzjoni għar-rigward tal-livell tal-għejxien bejn Għawdex u Malta. U kien għalhekk illi fis-snin 60 il-Gvern Nazzjonalista poġġa l-pedamenti li fuqhom kellu jinbena il-progress ta' din il-gżira ċkejkna. Kien għalhekk illi l-Gvern Nazzjonalista
tada kizmien kien prepara il-proġetti biex verament il-gżira ta' Għawdex ikun jista' ikolla il-progress kollu meħtieġ. Għalhekk inbena il-port ta' Għawdex, għalhekk inbena l-isptar ta' Għawdex, għalhekk sar hawnhekk distillatur, għalhekk hawnhekk kien inġib ukoll impjant biex jagħmel it-tarmak li ħallew jissaddad jitmermer ma użawx għal 10 snin sħaħ. U issa minn għalihom għaliex issa se jagħtu t-tarmak x'imkien minn għalihom li b'daqshekk għandhom jistennew il-vot tal-poplu Għawdxi. L-istess għal xi xogħlijiet oħra issa qed jgħidu se jirranġaw il-korsa tat-tiġrija taż-żwiemel. Jalla jirranġawha, tajjeb li jkun hawn il-korsa f'Għawdex, imma b'daqshekk ikunu boloħ u boloħ huma jekk jaħsbu li b'daqshekk se jisirqu il-vot tagħhom. Qegħdin niltaqgħu llum f'Għawdex fit-28 ta' Settembru. It-28 ta' Settembru illi għall-poplu Malti u Għawdxi sar għandha tifkira. Tifkira ta' importanza. Tifkira li huma minn għalihom se jrin jippruvaw inessuha. Smajtu nhar il-ġimgħa fuq it-television. Der Karmelu Mifsud Bonnici. U meta Francis Zammiddimek iqiegħataw. Saqsieħ u riħ stampa ta' statwa li kienet fil-Kurja ta' Malta u ġiet imkissra u staqsieħ x'għamel il-Gvern, min ġie mħarrek, lin min tellaw il-qorti biex jagħti sodisfazzjon għal dak l-att ta' grilegu, għal dak l-att ta' vandaliżmu, għal dak l-att verament ta' vjolenza mill-lar, ta' vjolenza faxxista. Karmelu Mifsud Bonnici qudiem il-poplu Malti u Għawdxi tħawwad, tfixkel, tberen, nesa ukoll x'kien qal sentejn ilu. Nesa li sentejn ilu dikinhar stess ta' dawk l-inċidenti illi tant għamlu ħsara lil Malta u Għawdex. Għamlu ħsara lilna li xxokkjawna, għamlu ħsara lil pajjiżna. Għax dak li ġara dikinhar saret taf bih id-dinja tista' tgħid. L-aħbarijiet imxew u bdew jipparagunaw dak li ġara dikinhar f'pajjiżna ma dak li ġara fil-gwerra ċivili ta' Spanja. Bdew jipparagunaw dak li ġara f'pajjiżna ma postijiet oħra fejn kienu tilfu l-libertajiet tagħhom. Għamlu ħsara kbira dikinhar. U dikinhar fil-għaxija stess Karmelu Mifsud Bonnici kien kellimhom lin-nies tiegħu fil-għaxija f'Marsa Mxett il-Belt Malta. U dikinhar qalhom ħadd m'għandu għal fejn imur u jkisser. Għaliex meta jkun hemm bżonn li nsejħulkom, insejħulkom! Dikinhar stessek qalhom. Allhom ma kienx hemm għal fejn tmorru tkissru, allhom meta nsejħulkom. U kulħadd jifhem fil-kontest ta' kellek li kien qed jitkellem x'rid ifisser meta qalhom insejħulkom, qalhom meta jkollna bżonn insejħulkom. Ma kienx hemm għalfejn qal jiġri dak li ġara lill-qorti u lill-Kurja. Aħna bħala partit dan nikkundannawh. U aħna ngħidulu dikinhar fil-għaxija kont ipokrita meta inta qed li nikkundannaħ dak li ġara. U provajt inna kem kont qed kliem ta' ipokrita għaliex propju ftit ġranet wara mhux għamel kundanna noskedda kif għamel dikinhar tal-inċident istess, imma fit-12 Ottubru tal-1984 ftit ġranet jiġifieri wara l-inċidenti kien mar jitkellem fil-konferenza ġenerali straordinarja
tal-General Workers Union u dikinar fit 12 ottubru qal jien illum nirringrazzja lil-ħaddiema kollha li għamlu aktar milli tlabnihom. Nirringrazzja lil-ħaddiema tat-tarsna, l-aristokrazija tal-moviment tal-ħaddiema għad-determinazzjoni li wrew fid-difiża tal-gvern tal-ħaddiema. Fit 12 ottubru diġà huwa stess qed jgħid illi jirringrazzja lil dawk li għamlu aktar milli kien talabhom u dak li għamlu aktar milli suppost kien talabhom huma dawk li dikinhar marru jkissru l-qorti u l-kurja. Wara ngħidulhom mhux veru intom tikkundannaw, intom il-vjolenza ilkom tużawha u żgħidtuha kontra tagħna. Użajtuha kontra tagħna tul dawn il-15-il sena sħaħ u talli użajtu l-vjolenza kontra tagħna ekku l-poplu Malti Waxi less determinat, less biex iwarrabkom minn hemm. Jekk inħarsu lejn il-fatti dak li rrigwarda il-vjolenza u partikolarment ġara settembru tal-1984 insibu bħala fatt illi dawa l-darba oħra raġa użaw l-istrateġija tagħhom tal-vjolenza dak il-mument tant kritiku għal pajjiżna meta verament kien hawn il-perikolu gravi illi l-poplu tagħna jqum u kien lest illi jqum verament biex jiddefendi d-drittijiet tiegħu. Irrid infakkar illi l-ewwel inċident tal-vjolenza kien meta fil-21 ta' Settembru tal-1984 aħna ltqajna biex niċċelebraw l-anniversarju tal-indipendenza u kellna folla enormi, folla li sa dikinhar ma konniex rajna bħala fl-arena tal-indipendenza. U spiċċat il-manifestazzjoni tagħna u meta kien baqa' ftit eluf lest li jmorru d-dar li bikwietom dik dawk il-ftit eluf kienu ġew attakkati mill-pulizija u għall-ewwel darba f'pajjiżna kien intuża il-gass tad-dmugħ mhux biex ixerdu xi folla għax il-folla kienet diġà tferxet imma biex minn għalihom ibeżżaw lil dawk illi kienu jimxu u għadhom jimxu wara l-Partit Nazzjonalista. Infakkarkom għaliex nhar il-ġimgħa Karmenu Mifsud Bonniċi flok irrisponda, flok irrisponda d-domanda li saritlu ma rrisponda xej, forsi għax tfixkel, forsi għax tħawwat imma wkoll żgur għax risposta tajba ma kellux. Infakkarkom li fil-25 ta' Settembru kien kienu sejħu malaqa għal-kumitati tal-partit tagħhom fil-belt fil-headquarters tal-General Workers Union. U dikinhar wara li spiċċa il-meeting li kellhom tal-kumitati tagħhom numru minn nies li kien hemm kienu marru l-belt u kissru id-dar il-headquarters tal-MUT tat-teachers. Tiftakruh dan u hemm bżonn li tiftakruh biex tifhmu illi meta aħna nakkużawhom li jużaw il-vjolenza meta jaħsbu li jkun tajjeb għalihom li jużawha m'aħniex qegħdin nivvintaw imma qegħdin nitgħallmu mill-fatti li ġraw fl-imgħoddi. Dikinhar nerġa' ngħid wara li fil-21 intuża l-gass tad-dmugħ kontra l-folla nazzjonalista fil-25 ta' Settembru sar it-tiksir tal-headquarters tal-MUT. Fl-24 ta' Settembru fiż-żbieħ tal-24 ta' Settembru l-lejl bejn it-23 u l-24 ta' Settembru ta' sentejn ilu kienet qiegħed bomba fuq l-adba tad-dar tal-Arċisqof ta' Malta fl-Mdina.
Fortunatament, dik il-bomba ma kienieċ splodiet. Imwafat il-danġara dik inha Karmelu nifsud bonninċ qal li dik kienet xi ċajta. Illum nafu li kien hemm inkjesta mill-maġistrat u l-maġistrat wasal għall-konklużjoni li dik kienet bomba magħmula bis-sena minn min kapaċi u kien jaf x'qed jagħmel u kienet ħaġa providenzjali illi b'kombinazzjoni dik il-bomba ma ħadetx. U tiftakru illi bejn Settembru u Diċembru tal-1984 kien hemm 20 inċident ta' bombi li tqiedu wara bibien, inkluż 5 każini tal-Partit Nazzjonalista, waħda minnhom fil-każin li kellna qabel fi triq Vajrinġa għaw ir-Rabat, 5 bombi li splodew kollha u fortunatament ma saritx ħsara kbira. Tridu tiftakru għalhekk kif dawk li mgħoddi użaw il-vjolenza meta darilhom illi jistgħu jinqdew biha. U għalhekk aħna nakkużawhom illi huma l-vjolenza jikkundannawha kultant bil-kliem, imma s'issa m'għamlux dak li kien id-dmir tagħhom li għamlu biex il-vjolenza ma tarġax titqajjem f'pajjiżna. U d-dmir tagħhom kien illi l-bin għamel il-vjolenza jaqbduh. Id-dmir tagħhom kien illi min għamel il-vjolenza ipatti skont il-liġijiet ta' pajjiżna billi juhu l-pjena illi tistħoqlu. Imma nafu illi ftit li xejn kien hawn każijiet f'dawn is-16-il sena li għaddew fejn dawk li użaw il-vjolenza nqabdu, fejn dawk li jiflużaw il-vjolenza ittellgħu l-qorti. Nhar il-ġimgħa tkellem u sarulu mistoqsijiet mhux biss fuq dak li ġara fit-28 ta' Settembru ta' sentejn ilu. Min ra dik il-konferenza stampa ta' nhar il-ġimgħa u jiena ċert li meta ngħid min ra m'iniex qed ngħid biss għall-partitarji nazzjonalisti, imma kull min għandu daqsxejn sens ġomoħħu, min irid jiġġudika l-affarijiet b'mod objettiv. Wara li spiċċat dik il-konferenza stampa kellu kelma waħda x'jgħid. Jgħid miskin dal-kap tal-Partit Laburista, miskin dal-kap tal-Partit Soċjalista illi der fuq it-television u wera illi m'għandu ebda risposta serja x'jagħti għad-domandi li qed jistenna risposta tagħhom il-poplu Malti u Għawċi. Ma marx fuq it-television u jgħidilna kif verament f'Malta sejrin ikonna elezzjoni li tkun verament elezzjoni ħilsa. Elezzjoni li verament tagħti id-drittura lill-poplu Malti u Għawċi li hu bil-vot tiegħu jagħżel lil min imexxih. Għall-kuntrarju, meta taqseħ xi ħaġa fuq hekk, ir-risposta tiegħu kienet illi tgħid ma ktarx illi ma jintlaħaqx. Tort għan-nazzjonalisti għaliex hu kien inkariga lill-Ferit Bintof biex ikompli n-negozjati magħna u n-nazzjonalisti ma waslux. U jien ngħidlu giddieb, int qatt ma ċċettajt dak li qal li jrid il-Ferit Bintof. Il-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq 5 snin sħaħ illi biex dal-pajjiż tagħna ikun jista' jserraħ moħħu illi verament id-demokrazija m'għadix aktar medda. Dan il-partijiet għandu bżonn li jkun hawn ftehim illi bih niżguraw illi l-vot tal-poplu Malti ikun rispettat. U meta hu jsemmi kif raġa semma fuq it-television illi l-Partit Nazzjonalista gverna
1962 u fl-1966 u beta kellu għal maġġoranza kontra tiegħu, aħna ngħidulu int qed arraq u taf li qed arraq u taħseb li l-poplu ma jifhimx, taħseb li l-poplu baħnan, tant li l-poplu tikkunsidraħ qisur xi tifel żgħir li tipprova tbellalu dak li trid. Jiena ngħidlu u mhux ngħid jien dawn huma l-fatti. Ma webda pajjiż fid-dinja li jiftaħar li hu demokratiku u fi hemm partit wieħed illi għandu aktar minn nofs il-voti kollha u qiegħed l-oppożizzjoni. Ma imkien u ma jista' jkun hawn imkien verament illi għal xi żmien ikun hemm fih partit illi jkollu l-maġġoranza assoluta favur tiegħu u ikun fl-oppożizzjoni. X'qed jgħidu? Allora l-Ingilterra kemm jiftaħru bid-demokrazija u l-Teċer il-Konservattivi għandhom biss 42% tal-voti. U jien ngħidlu jekk l-Ingilterra l-Konservattivi għandhom 42% u l-Laboristi għandhom inqas minn 42% u l-Liberali għandhom inqas minn 42%. Min jiggverna? Mhux min l-iktar li għandu voti, min għandu l-iktar voti f'pajjiżna? Min għandu l-iktar voti f'pajjiżna? U mhux biss meta jgħid illi l-Partit Nazzjonalista, meta jgħid li l-Partit Nazzjonalista kellu biss 42% qed jikdeb u jaf li qed jikdeb, għax jaf illi s-sistema elettorali tagħna tagħti dritt illi inti tagħti preferenzi minn partit għal ieħor. U fl-aħħar partit ikollu bħala voti tiegħu il-voti kollha illi jispiċċaw jaqgħu fuqu. U hekk ġara fl-1962 u rrid ngħidlu hekk ġara bis-saħħa tiegħu għax dak iż-żmien kien imur fil-pjazzet u jgħid lin-nies ivvotaw għal partiti li huma kontra minn top. U hekk kamel il-poplu Malti Għawti. Il-maġġoranza. Il-parti kbira tal-poplu Malti Għawti ivvotat l-ewwel lill-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ta' 62 u ta' 66. Ivvotat lill-partit, nsemmu ismu l-lejla, ta' Pellegrini. Ivvotat għall-partit ta' Herbert Ganado. Ivvotat ukoll għall-partit ta' Mabel Strickland dikinhar. Imma l-parti kbira ta' dal-voti kollha mbagħad spiċċaw fuq il-Partit Nazzjonalista. U żgur li kellu dritt jiggverna l-Partit Nazzjonalista. Mela min kellu dritt jiggverna? Il-Partit Laborista li kien miċħud mill-poplu Malti Għawti. Imma affarijiet oħra qal ukoll nhar il-ġimgħa. Saritlu domanda fuq il-qtil, l-omiċidju ta' Wilfrid Cardona. Dan Wilfrid Cardona jiddispjaċini jkolli noqgħod insemmih jiena hawn il-lejla. Dan Wilfrid Cardona huwa bniedem illi kien ġie arrestat f'siġranet qabel ma nstab mejjet, kien ġie arrestat mill-pulizija u wara l-intelaq mill-pulizija instab li kellu feriti gravi. Instab li kellu il-milsa minn fuqha. Instab li kellu diversi feriti oħra. U kien ħareġ jgħid ma' kulħadd illi kien qala xeba waqt li kien qiegħed arrestat. U mill-ewwel ngħidu allura, jekk nużaw l-argument li juża Carmen Wilson Bonnici u ngħidu meta jkun hawn qtil, infittxu min kellu interess li joqtol,
Aħna ngħidu min kellu interess li joqtlu l-dal-bniedem li kien qiegħed jiġġieled tad-drittijiet tiegħu wara li safa msawwar. U l-konklużjoni jaf jiġbida kulħadd. Verament Carmen Mifsud Bonnici wera nhar il-ġimgħa. Kemmu bniedem mhux żero kif qal xi ħadd, kemmu bis-serjetà qed nitkellem. Kemmu bniedem irresponsabbli li ma Prim Ministru tad-dinja. Li ma Prim Ministru tad-dinja ikun hemm omiċidju u joħroġ u jgħid. U joħroġ u jgħid. Jien għandi suspett minn qatlu l-dal-bniedem. Jgħid għandi suspett għax il-pulizija xi ħadd qalilha. Li qabel ma miedda qal illi kien se jgħid xi ħaġa qal ma nafx jien fim fuq in-nazzjonalisti. Jien li naf fuq Wilfred Cardona u l-iftiġranet qabel kien ġi kellim nil-uffiċċju u rien il-feriti li kellu u rien iċ-ċertifikat tat-tobba fuq is-swat li kien qala. Jien fuq Wilfred Cardona naf il-ftit sigħat qabel ma nstab mejjet kien qiegħed jieħu parti f'manifestazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li saret ħaż-żebbuġ Malta. Dak li naf, narġa' ngħid li ma Prim Ministru li jixraqlu l-isem jipprova jinqedab omiċidju biex minn għalih iħammeġ lill-partit li hu kontra tiegħu. Isiru daw l-affarijiet. Għamilhom Mussolini forsi, jagħmilhom xi Pinochet forsi, jagħmilhom xi dittatur forsi illi jsiru l-omiċidji u jippruvaw waħlu f'ħadd ieħor. Hekk jagħmlu dawk li ma jemmnux fid-demokrazija. Hekk jagħmlu dawk. Hekk jagħmlu. L-istorja dan tallimuna. Fi żmien Mussolini qatlu l-Matteotti. U pruvaw iwaħħlu jgħidu Mussolini pruva jwaħħal dawk li kienu qed jopponuh. Hekk jagħmlu l-faxxisti kif għamel il-Prim Ministru nhar il-ġimgħa li għaddiet. U mbagħad komplat fixkel, komplat ħawwat, komplat jitkellem bla ma jafx qed jgħid. U minnar ħadd ma saqsih qal anki lill-Nardu De Bono qal min se taqatlu qal il-Nardu De Bono. U daħħal lill-Kummissarju tal-Pulizija li suppost qalu Nardu De Bono li jaħfirlu għamillu bomba wara l-bieb. U jien ngħidlu fuq Nardu De Bono għall-poplu Malti irrid soddisfazzjon fuq Nardu De Bono. Fuq Nardu De Bono aħna minna dmir tagħna. Meta Nardu De Bono nstab mejjet jien ktibt riżoluzzjoni, ktibt mozzjoni ġifieri u għamilt ittra kien awissu jekk minister żball u jien ktibt ittra lill-speaker tal-Parlament u għedlu qed inressaq mozzjoni fuq il-qtil ta' Nardu De Bono għax iċ-ċirkostanzi li fihom instaf mejjet Nardu De Bono wara li kien arrestat fil-headquarters tal-Pulizija. Iċ-ċirkostanzi li għandna jagħtuna raġun li nqajmu ċerti sospetti u li l-speaker għedlu jiena nitlob li l-Parlament jissejjaħ b'urġenza fis-sajf biex inkunu nistgħu niddiskutu il-każ tal-mewt ta' Nardu De Bono billi jitwaqqaf kumitat tal-Parlament u naraw verament x'ġara biex jekk minnu responsabbli għall-headquarters tal-Pulizija m'għandux x'jaqsam inkunu nistgħu ngħidu veru m'għandux x'jaqsam. U jekk insibu illi għandu xi nuqqas ngħidu għandu nuqqas. U dik il-mozzjoni qatt ma tresqet quddiem il-Parlament. Però nagħtikom il-weda tiegħi li l-każ ta' Nardu De Bono ninvestigaw meta l-partit ftit xhur oħra ikun fil-gvern.
Un investigaw bis-serjetà mhux biss il-qtil ta' Nardu De Bono, ninvestigaw bis-serjetà dawk l-omiċidji kollha li s'issa l-pulizija ma sabitx soluzzjoni tagħhom. Ninvestigaw il-mewt ta' Wilfred Cardona, nerġgħu ninvestigaw il-mewt ta' Karen Grech, nerġgħu ninvestigaw. Nerġgħu ninvestigaw kif qebu ċertu nies minn pajjiżna u nerġgħu ninvestigaw ippermettu li nsemmi każ ieħor. Każ ieħor ftit tax-xurilu instab katavru. Instab katavru f'post f'bini tal-gvern. F'post li fih kanċell biex tidħol ġo fih. At night, our refuse disposal center fit-tela ta' ħalluqa f'Malta. Hemmhekk kien hemm ħafna makkinarju antik tal-gvern li minnu responsabbli ddeċida li jneħħih. U meta daħlet il-gaffa u neħħiet l-affarijiet u neħħiet it-trap taħt it-trap instab katavru. U il-gazzetti, partikolarment il-gazzetti tagħna, irrapportaw din is-sejba u ħarġu bl-informazzjoni illi dak il-katavru kien katavru ta' bniedem, kien katavru li kien ġie użat mill-fakoltà tal-medicina, jiġifieri mill-istudenti li jkunu qed jitgħallmu u kultant ikollhom ukoll jitgħallmu billi jaraw il-katavru. Meta saret mistoqsija fil-Parlament minn deputat tagħna Michael Falzon li qiegħed ħdejja u saqsa lill-Prim Ministru x'għandu xi jgħid fuq is-sejba ta' dal-katavru, l-ewwel ma rrispondix, u mbagħad irrisponda u qal li l-Pulizija spiċċat l-investigazzjonijiet tagħha u hija soddisfatta li dak il-katavru kien ġie mill-università. U jingħu quddiemkom qed ngħid li dik hija gidba, mhux veru dak il-katavru ġie mill-università. Dawn l-affarijiet qed ngħidhom biex kulħadd jifhem li meta ngħidu aħna li qed ngħidu ngħixu fi żminijiet ta' kriżi, fi żminijiet ta' diffikultajiet kbar, kulħadd jifhem x'aħna ngħidu. U jien lill-Prim Ministru ngħidlu kull qtil li sar, kull delitt li sar u s'issa ma nstabitx spjegazzjoni għalih huwa dmir tagħna. Għax ngħidu bil-kelma ġustizzja, aħna nirridu f'dal-pajjiż titwettaq il-ġustizzja, ikun dmir tagħna li dawn il-każijiet kollha aħna neżaminawhom. Min sema l-konferenza stampa ta' nhar il-ġimgħa induna żgur b'ħaġa oħra, forsi l-iktar waħda ċara, illi l-Partit Soċjalista llum ma jsib xejn kif jikkritika lill-Partit Nazzjonalista. U llum l-unika ħaġa ta' kritika li ħareġ biha l-Prim Ministru kienet illi hekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern, allura msikem ix-xjuq, msikem il-ħaddiema, imsikan il-bankati, imsikan il-batuti, imsikan daw kollha se jmutu bil-ġuħ taħt il-Partit Nazzjonalista, daw kollha msikan se jbatu. U aħna ngħidulu ipokrita, ma tafx li intom li daw in-nies naqqastulhom id-drittijiet tagħhom, ma tafx li intom li x-xjuħ toħdulhom 60% tal-pensjoni tagħhom, ma tafx li intom naqqastu l-pensjonijiet, ma tafx li intom lill-ħaddiema neħħejtulhom id-drittijiet tagħhom, ma tafx li kien il-gvern tagħkom illi lill-ħaddiema
لوك بياتي يوم الشول بلو فير تايم ويحلصهم احدمهم بالفورس بلو فير تايم وما يحلصهمش دان انتو ما ملتوه دان انتو ما ملتوه وتريتكم تريتكم فرامنت تريتكم فرامنت وتشيك مانوش بشيكون موتي وميكسي باش تهرس وتبروفاتايت للبوبلو مالتي واوتي تايدلو تفوتاش للبارتيت ناسيوناليستا اش داو كونترا الحديمة وكونترا الشيو احنا نايدولو ليلو وللبوبلو مالتي واوتي اراو الشحات كاباتي ايدنا لي شي داربة واحدة بس كميلو يزيست البارتيت ناسيوناليستا مش اللوم كميلو يزيستي jekk qatt xi darba il-Partit Nazzjonalista naqqas id-drittijiet tal-ħaddiema jew naqqas xi benefiċċju sozjali f'pajjiżna qatt dan ma minnieh. Din id-diska li hija d-diska din bħal tal-paċi u l-progress. Din hija d-diska illi dawn ma jafux iddoqqu ħlieqa. Naturalment semma ħaġa oħra, imma llum jinxbajt nitkellem fuqha. Semma raġa l-kwistjoni jekk imsejħa tal-armi. U aħna ngħidulu dak kull darba jidher u jgħid se jikxef darba kien hawn ieħor Pellegrini kien kombinazzjoni wkoll. Minnu tal-eta tiegħi jiftakar. Kien jiftakar illi fis-snin 62-66 Pellegrini kien kontinwament jgħid wissa se nfaqqa bomba. U l-minto fin kisru, bomba u bomba tira u bomba nisa li sej faqqa u spiċċa li flok faqqa l-bomba sparixxa u kien. Issa dana l-istess, sejdu mi għajdinna tal-armi u se għamil dikjarazzjonijiet u se jikxef mux xedna, ċqal li aħna konna l-est li najdu, u aħna najdu lu, mux konna l-est li najdu, xedna, dak li jedna nifqaw najdu. U nifqaw najdu lu ebda uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista. Ebda membru tal-esekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, ebda deputat tal-Partit Nazzjonalista, ebda kandidat tal-Partit Nazzjonalista, ma kellu la għandu u laqqas ikollu bżonn ta' armi din id-dinja. Kontra tagħna ma jista' jsemmi xejn. Ma kontra tagħhom kemm għandna x'insemmu. Mhux biss li ma ġibux ix-xogħol fil-pajjiż u li jrid ikun gvern nazzjonalista biex jarġa' jkollna x-xogħol fil-pajjiż imma nsemmu xi ħaġa oħra. Il-korruzzjoni fil-pajjiż. U l-bieraħ nhar il-ġimgħa fuq it-television meta saqsiha fuq il-korruzzjoni dan qal illi meta ltaqa' miegħi xi tliet snin ilu għal li jien qedlu li jien ma naqbilx li jieħu passi kontra xi ħud u dan għandu l-mod kif min għalih ibella lin-nies billi jdawwar il-klieb. Jiena kont qed tulkom daf xi meeting kbir li tqajna fih. Jiena kont akkużajt kemm iqgħu ili snin akkuża lill-gvern illi fil-pajjiż hawn korruzzjoni kbira. U darba kien qal li lest li jiltaqa' miegħi biex jien nagħtih l-informazzjoni. U jiena mort u tqajna l-qorti. Da kollu diġa smajtu ninajdu, ma narġa najdu, ħadd miegħi molek karti, dokumenti, u għetlu daw nista' nagħtihom lok, u daw għaw fihom korruzzjoni ta' mijiet ta' eluf ta' liri. Għetlu lest li nagħtik l-informazzjoni, anzi għetlu iktar. Għetlu jien awtorizzat minn nies li tawni l-informazzjoni li għandi f'dal karti biex nikxifhom, nagħtik isimhom. Huma lesti li jbatu l-konsegwenzi jekk hemm bżonn imorru l-ħabs, imbasta ma jmorrux il-ħabs huma biss. Imbasta qedlu inti tagħmel inkjesta li verament tkun inkjesta bis-serjetà, qedlu għax tiftakar int kien hawn f'pajjiżna minn mar jgħid lill-Prim Ministru dak iż-żmien għallu jien ħallast il-flus biex nieħu xi ħaġa, tajjeb kien qallu ħallast il-flus u x'ġara. Dak li mar jikxef li hu verament kien ħallas il-flus biċċa l-ħabs. Tajjeb, u min suppost li rċieva l-flus, naturalment il-ħabs ma marx. U jiena qed li m'iniex dispost li nagħtik l-informazzjoni
Inti tajli tuħul passi kontra kull minu involu u ma tajliex kif se tagħmel l-affarijiet bis-serjetà. U jien narġa' ngħidu llum u mhux jien biss għawx imkien għawa Antwan nifsud Bonnici ħoh. Tiftakru li Antwan għamel diskors titilu u qal li lest li jmur jagħtih l-informazzjoni u jiena ngħidlu l-informazzjoni li għandi issa mhux tal-mijiet tal-eluf, tal-miljuni, tal-miljuni. Tajjeb, meta tgħod kollox daqqa taqbeż il-miljun. Hekk saret il-korruzzjoni f'pajjiżna. Imma m'inhiex se nagħtih informazzjoni u jmexxi kif irid hu, ara għandhom deputat tagħhom, l-avukat Joe Brincat. Il-ħadd li għadda bħal nont minn tim jekk m'inhiex se żball. Kiteb artikolu fit-Torċa u qal fuq il-korruzzjoni. U qal hawn il-korruzzjoni għal affarijiet żgħar, pereżempju, li għandek il-fajl x'imkien u jekk ma tagħtix xi ħaġa ma nafx semmiex flus, imma ammont żgħir xi ħadd biex itellalek il-fajl il fuq għal aktar x'il-fajl ma timxix. Jiena ngħid anke minn di hawn korruzzjoni, ma dimiex eħde l-korruzzjoni tal-mijiet tal-eluf, ma għawda u dak kompla jgħid għal verament pajjiżna għal il-liġi tal-pajjiż ma tajnekx biex il-korruzzjoni taqrida għalax x'jiġri. Għal jekk dak li jkun imur hu stess jgħid isma' jien ħallast il-flus, għal daka ikun kompliċi u allura jeħlu wkoll għal mhux biss għal meta jgħid hekk skont il-liġi jekk ma jkunx hemm korroborazzjoni xi ħadd ieħor li jikkonferma jew ċirkostanzi ċari li jikkonfermaw, dak jeħlu għax ammetta u lieħor il-ħati veru dak li l-korruzzjoni għax daħħal il-flus, dak ma jeħel xejn u hekk ġara f'pajjiżna. Hekk kiteb l-Avukat Brincat nhar il-ħadd li għadda. U forsi ngħidu l-Avukat Brincat għamel proposta fil-Parlament. U aħna nissapportjawha. Illi nagħtu amnestija ngħidu isma dal-pajjiż tant kien hawn korruzzjoni fih. Tant hawn korruzzjoni fih. Il-korruzzjoni saret ħaġa ta' kuljum. U t-tort issa mhux ta' minn qiegħ taħallas il-flus, ta' minn ħoloq dis-sistema u ħlif bil-flus ma jaqdikx. Ngħidu lhom il dawk, ejja għajdulna, ma taħlu xejn, ma teħlu xejn, jekk irid l-Avukat Brincat anke ngħidu m'hemmx għalfejn xhieda imbasta jkollok xi korroborazzjoni xi ħaġa li turi li verament dik għall-verità. U nambidlu l-liġi, nagħtu l-amnestija li hemm bżonn anki issa m'hemm sa fejn noqgħod nistenna li għamilha l-Gvern Nazzjonalista. Gvern Nazzjonalista il-korruzzjoni se jieħu ħsiebha biex inkunu nafu. Imma jekk iridu anki issa. Jekk irid Karmelu Mifsud Bonnici jagħti prova bil-fatti illi l-korruzzjoni jrid jibda jeqreda minn issa, għandu l-mezz kif dan jista' jagħmlu. L-bqija aħna ngħidulu il-fatti tiegħek juruna illi inti l-korruzzjoni mhux ma qrittix imma hija tkabbara u ngħidulu illi inti ħati daqs minnu korrott għax min jaf bil-korruzzjoni. U għandu l-mezzi, għandu s-saħħa biex dik il-korruzzjoni jeqrida u ma jagħmel xejn jew kważi xejn huwa korrott daqs min jagħmel il-korruzzjoni. Ħbib tiegħi, m'għandix dubju li intom Għawtin u Maltin issibu mit-ħaġa, mit-raġuni għaliex selezzjoni li ġejja se jrin tifvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Dan turuh bil-preżenza hekk qawwija tagħkom fl-attivitajiet tagħna. U dan nuruh ukoll bil-fatt li qegħdin nibħu tant każini 6 f'Għawdex numru ieħor f'Malta. Il-poplu Għawtin u Malta ħoss dal-bżonn li jesprimi ruħu b'mod li jidher, b'mod li jipparteċipa, b'mod li jikkommetti ruħu. Mort li kollu sem bil-ġlieda qaddisa f'pajjiżna. U għalhekk il-lejla ġejna hawn mhux biss biex infakru l-anniversarju tal-indipendenza ta' pajjiżna, imma ġejna hawn ukoll biex niftħu uffiċjalment dan il-każin u r-rabat. Każin f'din it-triq prinċipali li dali kienet imsemmija kif kien iddeċieda l-Gvern Nazzjonalista ta' snin 20. Kienet msemmija din il-Korso Fortunato Mizzi, il-Korso triq tat-tiġrija li hija triq verament li jiġrqilha ferm iktar isem sabiħ minn dan. U di triq f'Għawdex kienet msemmija għal Fortunato Mizzi Għawċi kifet illi propju kien il-bniedem li jispira lill-Maltin u l-Għawċin biex jiġġieldu għall-indipendenza tagħhom. Għawdex ta' numru kbir
та патріоти лільпаїзна. Очартамен тана бнідем лі схоклу кулунур. Ільбнідем лі адинен семму дан ілказина ліх. Ітабіб Антон Табоне. Ітабіб Антон Табоне. Ліна нифтакру біс. Ліна нифтакру біс. Fil-parlament, dendi ma konċien fil-parlament, asma kelli xorti sa kem, sa fejn iftakarjien li nintaqamija personalment unkelmu, pero jinn ukoll kelli xorti li nifhem kemm kien bniedem dan ta' onestà kbira, kemm kien bniedem dan ta' dedikazzjoni kbira, u mhux qed ngħid onestà u dedikazzjoni biss fil-politika, qed ngħid li kien bniedem ta' onestà kbira. U dedikazzjoni kbira fix-xogħol tiegħu tul ħajtu kollha, ix-xogħol ta' tabib. U jiena naf, jiena ċert illi intom lawċina u tiftakruh lit-tabib Tabone bħala l-bniedem li kien less illi jgħin lil kulħadd, li kien less li jagħti s-servizz tiegħu minn qalbu lil kulħadd. Bniedem irid ngħid ukoll li għex u miet fqir, fqir għax kull m'għamel kien jagħti s-servizz lil ħut u lawċin fi gżirithom. Huwa ċertament ta' eżempju għalina l-koll, ta' eżempju anki fil-ħajja qasira politika tiegħu, għaliex meta ħass il-bżonn illi jagħti l-kontribut tiegħu fil-qasam politiku ma qatx lura u ħareġ għall-elezzjoni tal-1962 u l-poplu għawċi għażlu bħala wieħed bid-deputati tiegħu. Nieħdu pjaċir għalhekk il-lejla li niddedikaw dan il-każin ġdid tagħna lit-tabib Anton Tabone. Ħbib tiegħi baqa' għandna ftit xhur oħra biex nissiġillaw ir-rebħa l-pajjiżna bil-vot tagħna. Iridu jkunu daw xhur ta' ħidma kbira tagħna, xhur ta' ħidma kbira għax ma hemmx dubju dan araħ kullum kien. Il-numru kbir ta' dawk li qabel kienu mal-partit lieħor u llum tilfu kull fiduċja fil-partit tagħhom u ġejjin magħna bil-mijiet u bl-eluf. Jekk aħna nimxu bil-aqal, jekk aħna l-koll naqdu dmirna, jekk aħna jiġifieri ikollna fiduċja fina nfusna, jekk aħna vera jiġifieri inkunu leali lejn il-prinċipji li lemnu fihom. Jekk aħna verament nimxu ma dawħukna li s'issa m'humiex warajna verament bil-prinċipji li aħna nemmnu fihom, jekk aħna fil-konfront tagħhom napplikaw verament ukoll il-valuri li aħna nemmnu fihom, jekk aħna nħarsu lehom dawn bħala verament ħukna u ngħidulhom tibżawx tersqu lejna, tibżawx minn gvern nazzjonalista. Gvern nazzjonalista jkun verament il-gvern tan-nazzjon kollu, ikun verament il-gvern illi jagħmel il-ġita l kulħadd, ikun verament il-gvern illi jerġa' jaqgħad lil dal-poplu tal-gżejjer tagħna. Għalhekk naħdmu f'dal-ġimgħat u xhur li ġejjin, naħdmu l-koll biex nassiguraw mhux tant ir-rebħa l-partit tagħna. Imma nassiguraw li l-partit tagħna jkun verament jista' jarġa' ġib ix-xogħol, il-ġustizzja u l-libertà għal pajjiżna. Grazzi ħafna.